se mmorru lura fi żmien. Se nħarsu lejn l-eqdem biċċa xogħol letterarja bil-Malti li nstabet sissa. Din hija magħrufa bħala Il-Kantilena ta' Pietru Caciaro. Biex nifmu din l-anja, irridu qabel xejn nifmu iż-żmien li fiha nkitbet. Il-Malti mitħaddet kien differenti mhux ħażin minn dak tal-lum. Qabel ma nstabet il-Kantilena, l-eqdem xogħol letterarju kien is-sunett ta' Gianfrancesco Bonamico. It-titlu ta' dan is-sunett Mejju ġib il-wart użar. L-ewwel nett ngħidulu sunett imma fil-fatt sunett mhuwiex għax huwa ta' 16 rik. Dan huwa jinstab f'manuskritt l-ewwel nett ta' li kien imur lura għand Ferdinando Inglott u li manuskritt li qiegħed hawnhekk fil-biblioteka. Però mbagħad nafu wkoll li hemm kopji tiegħu hekk mhux l-oriġinal, għandu manuskritt bix-xogħlijiet kollha ta' Bonamico kollha manuskritti Giovanni Bonello u aħna fil-fatt ikonna ħriġnihom kollha bħala diskett CD flimkien mal-ħarġa tal-General Morti Studies. Ġifieri hemmhekk għandek Bonamico li kien vjaġġatur, li kien xjentist, li kien tabib, li kien jagħmel trattati ta' ċokkolata, li kien jikteb dwar kull tip ta' ħaġa, kien storiku, kien ukoll vjaġġatur għandna l-vjaġġi tiegħu, ġifieri 8 snin jivvjaġġa fl-Ewropa, dan huwa Gianfrancesco Bonamico. Qed nitkellmu fuq is-seklu 17, qed nitkellmu fuq il-perjodu ftit jew tal-Barokk, qed nitkellmu fuq perjodu meta l-letteratura Maltija kienet tinkiteb bit-Taljan u l-poeżija per se l-manuskritt kien 1672. Dan huwa l-perjodu tal-Barokk u allura anki l-poeżija fiha nifisha għandha l-elementi bombastiċi ta' tifħir lil Cottonelli kważi tajtija kemm sejdhom jilgħu le, imma dak kien ukoll l-istil tal-epoka u tal-perjodu. Issa se naqraw silta minn Mejju ġi bil-wart użar. Mejju ġi bil-wart użar. Għadda l-bart u x-xita u l-beraq. Tattit l-art bin-nwar u l-weraq. Qiegħda r-riħ, siket il-baħar. Il-Malti żviluppa u tbiddel tul iż-żmien. Naraw kif beda dan l-iżvilupp. Il-Malti mitkellem naturalment ma tantx għandna evidenza tiegħu. Forsi l-ewwel l-evidenza li għandna hija 1588 ta' Megiser, Hieronymus Megiser, li kien Ġermaniż, kien professur Lipsja dak iż-żmien tal-lingwa u meta ġie Malta da irrikordja 121 kelma bil-Malti. Ngħaddu mbagħad għal probabilment addizzjonarju ta' Teżan, ir-regoli per la lingua maltese li jien kont irkuprajt fil-Biblioteka Valliċiljana ta' Ruma, daka jgħaddi għal 3000 u kelma Malti Taljan u viċeversa Taljan Malti. U għandna l-skippin ukoll tal-istess perjodu Ingliż vjaġġatur dejjem il-vjaġġaturi għandhom rwol importanti. Ninnutaw li l-ewwel nies li ġabru l-ewwel kliem bil-Malti u allura nistħajlu li huwa l-kliem mitkellem, mhux qed nitkellmu dwar affarijiet letterari ma kienx hemm, fil-Kantilena ħadd ma kien jabbija dak iż-żmien, imma nitkellmu dwar Malti li tkellmu l-nies mal-people kienu Ġermaniż, Provenzal, Franċiż, Ingliż. Il-Maltin irridu jiġu s-seklu ta' wara meta jkollna pereżempju l-De Soldanis, meta jkollna lil Patri Pelagio, meta jkollna lil naturalment il-Vassalli. Qed nitkellmu fuq is-sekli 15 u 16. Il-qagħda lingwistika f'Malta kienet waħda partikolari. Mela issa qbiżna naturalment għas-seklu 15-16 meta titkellmu l-perjodu dana tal-Kantilena u ta' Pietru Caciaro. Ħafna qabel ġifieri Bonamico. Dan huwa perjodu meta l-lsien uffiċjali amministrattiv ta' Malta huwa l-Latin, imma fir-realtà kif jiġdu il-minuti tal-Kunsill Lokali tal-Imdina, tal-Università tal-Imdina, il-kelma mitkelma kienet uffiċjali kienet l-isqalli. Tantu hekk li aħna għandna l-minuti li jibdew bil-Latin, il-formula ta' fint kanonika li dejjem ikun hemm. Ma f'daqqa waħda x'indaw jibdew jagħtu u jibdew jiddibattu bħal f'kull parlament, jaqleb għall-isqalli mhux għall-Malti. Mela s-seklu 15 huwa sqalli. Pratikament mill-1400 sa more or less sa ftit jew wis 1530. Meta jiġu l-Kavallieri Malta fil-1530, hemmhekk iġibu magħhom l-lsien uffiċjali tagħhom li kien it-Toskan, It-Taljan tat-Toskana, mhux ta' Sqallija, u allura hemmhekk il-lsien uffiċjali tal-Gvern Malti ta' iż-żmien isir it-Toskan, it-Taljan, u għalhekk li mbagħad fis-seklu ta' wara għandna dak it-tiba kollha li semmejna qabel
li jikdbu l-letteratura bit-Taljan tat-Toskana. Kien hemm nies li jmorru jistudjaw barra minn Malta biex jilħqu notara, avukati, assisin u tobba. L-ewwel qed nżommu f'moħħna li Malta ma kellix università. Sal-1750 ftit jew wisq. Malta laqas kellha stamperija l-ħafna żmien, sa pratikament sal-1642. Anzi mbagħad kellna 10 snin u mbagħad reġgħet għalqet u reġgħet bdiet fl-1756. Mela dan ifisser jekk inti trid tippubblika ktieb, trid tmur barra minn Malta. Jekk inti trid tistudja ssir avukat, issir perit, issir tabib, kellek tmur tistudja barra minn Malta. U l-ewwel post li kien l-aktar popolari kienet l-Italja. Nafu żgur b'ħafna Maltini marru Palermo, li marru anki Catania, ma nafu minn mar Ruma, per eżempju, De Soldanis li ma studjax Ruma, ma ktieb fuq il-lingwa Maltija pubblikaha Ruma. Għandna nies ukoll li studjaw iktar il-bot. Per eżempju, Bonamico stess mar Aix-en-Provence, kien l-Università ta' Leuven, il-Belġu, kien l-Università ta' Berlin. Dal-bniedem verament dar bosta universitajiet. Ma nistgħu ngħidu l-Maltin kellhom bil-fors jivvjaġġaw barra minn Malta biex jistudjaw, in partikolari ġo l-Italja, għandna pereżempju ġo Bologna jiggradwa il-Gianfrancesco Abela, li huwa l-ewwel kit storiku Malti li jikteb l-istorja ta' Malta, però dana ma kienx ukoll jeskludi li nies bħal Bonamico u oħrajn imorru wkoll f'universitajiet barra minn Malta li ma kienux fl-Italja. Il-kantilena nstabet fit-22 ta' Settembru 1966 minn Godfrey Wettinger u Patri Mikil Fsadni. Ġiet ippubblikata sentejn wara. Din is-sejba saret ġewwa triq strada stretta, il-Belt Valletta, il-għaliex dak iż-żmien l-Arkivju Notarili għamlu għal xi żmien temporanju ġewwa repożitorju hemmhekk minħabba li kienu qed isiru xi xogħlijiet fil-binja prinċipali tan-notar tal-Gvern. Allura Wettinger u Fsadni propju għamlu din is-sejba meta kienu jinżlu kull ġimgħa biex jagħmlu riċerka tagħhom differenti il għaliex Fsadni kien qiegħed jistudja fuq id-Dominikani f'Malta u Wettinger kien qiegħed jistudja fuq l-iskjavitu f'Malta u propju kien dan l-istudju li laqgħhom flimkien u it-tnejn flimkien tajt l-istorja sabu din is-sejba daqshekk kbira. Qed nitkellmu fuq żewġ persuni, Pietro Caciaro u Dun Brandano de Caciaro. Pietro Caciaro nafu li twieled fis-seklu 15, però d-data tal-twelid tiegħu ma nafux eżatt, però nafu li miet fl-1485. Huwa propju għalhekk li ngħidu li l-kantilena inkitbet qabel din id-data u nafu li hija poeżija medjevali il għaliex nafu d-data tal-mewt tiegħu. Nafu illi hu kien bniedem kolt ħafna, infatti kien imħallef kemm Malta u kemm Għawdex u anka fil-qorti tal-Isqof, kien jokkupa wkoll kariga ta' segretarju tal-Municipalità ta' Malta, dik li nsejħula l-Università, u kellu wkoll diversi karigi oħra fosthom ovvjament ta' notar. Pietru nafu illi ma kienx miżewweġ, però illi kellu xewqa illi jiżżewweġ il-ċerta waħda jisimha Franca. U pratikament dan iż-żwieġ ma rnexxiex u naħsbu wkoll illi il-kantilena jista' jkun hija riflessjoni ta' din l-imħabba illi qatt ma rnexxiet illa għaliex ovvjament il-kantilena titkellem fuq dar illi hija mibnija fuq it-tafal u li waqgħet minħabba li l-pedamenti ma kienux sodi. Sa ħafna studjużi jgħidu illi jista' jkun illi Pietru kienet iħoss dawn is-sentimenti u propju tkellem fuq l-imħabba tiegħu u rrappreżenta b'din id-dar li qed tiġġarraf. F'dak li rigwarda Brandano Caciaro, nafu li Brandano Caciaro kien qarib ta' Pietro Caciaro u kien ukoll kellu opinjoni għolja ħafna ta' Pietro Caciaro. Infatti jiddiskrivi fil-kantilena stess fl-introduzzjoni tagħha bil-Latin, jiddiskrivi lil Pietru bħala bniedem illi huwa filosfu, poeta u oratur. U saħansitra jgħid illi il-livell ta' kitba ta' Pietro Caciaro huwa tant għoli
illi saħansitra in-ninfi tajjeb jgħiru għalih. Il għaliex il-mużi jispiraw ħafna. Ovvjament dawn huma kollha referenzi għal-mitoloġija Griega, illi nafu illi il-mitoloġija Griega kienet parti essenzjali tal-edukazzjoni kemm ta' Pietru u kemm ta' Brandano f'dak iż-żmien, iż-żmien tal-Illuminizmu u tal-Umanizmu. Jidher li Dun Brandano ġie investigat darbtejn mill-awtoritajiet ekklesjastiċi. Għaliex? Don Brandano Caxaro ġie investigat għaliex kien jifforma parti minn xirka li dak iż-żmien kienet qiegħda issib art fertili ħafna li tikber. U din kienet propju xirka fejn kienu jistudjaw it-talim Luteran u kienu wkoll jaqraw ħafna kotba ta' Erasmu. Infatti fil-volumi ta' Brandano Caxaro insibu wkoll siltiet mill-kotba ta' Erasmu, dawk il-famużi kotba li kienu jsejħulhom il-kollakja li kienu wkoll jintużaw mill-istudenti fl-istudji tagħhom. Nafu wkoll li l-Knisja Kattolika dak iż-żmien riedet kemm jista' jkun tkisser dawn il-laqdiet ta' nies il għaliex bdew jaqbdu sew mhux biss hawn Malta imma fl-Ewropa kollha u anke prattikament fi Sqallija. Allura Brandano Caxaro propju der quddiem l-Inkwiżizzjoni fl-1546 fejn nistgħu ngħidu li ħelisa ħafif, però t-tieni darba li der fl-1563 li kien ukoll iktar avvanzat fi żmien, nafu illi dan instab ħati kellu jabbjurja ġifieri kellu pubblikament jgħid illi għamel ħażin u kif ukoll jitlob maħfra quddiem l-Inkwiżitur u kellu wkoll jilbes il-libsa tal-mistħija meta jkun fil-pubbliku, kellu jkun taħt arrest ġewwa d-dar tiegħu stess, fost ħafna affarijiet oħra, pereżempju ma setax laqqas jibqa' jipprattika ta' notar u lanqas ta' qassis u kif ukoll kellu jagħti xi flejjes biex jagħmlu tajjeb kemm għall-ħidma tal-Inkwiżizzjoni barra minn dawk ngħidulhom barra minn dawk li huma mediċinali kienu ikun hemm ukoll dawk il-kastigi spiritwali li jrid iqer, jrid jitqarben, jiġifieri kellu lista sħiħa ta' kastigi illi kellu ovvjament jagħmel minħabba li jinstab ħati. L-isem ta' din l-anja medjevali għajmilna kurzità. Kienet titkanta din l-anja? Il-kantilena f'janfisha istess għandha l-kelma kantilena. U kien hemm ukoll diversi studjużi illi studjaw infatti it-tip kif inhi miktuba il-kantilena, kien hemm fosthom Oliver Frigieri u Joseph Brincat, illi taw indikazzjoni illi il-mod ta' kif inhi miktuba il-kantilena propju tadatta ruħha wkoll għalli tkun kantata. Nafu wkoll illi dawk li kienu jissejħu kantilena jew karmina fi żmien fil-kuntest li nkitbet il-kantilena kemm minn Pietru Caxaro u kemm il-kopista tagħha Brandano Caxaro, għax Brandano kien propju ikkopja fil-volum tiegħu tal-atti tan-notara li kienu jmorru bejn l-1533 u l-1536 nafu illi prattikament dak iż-żmien dawn it-tip ta' għanijiet kienu popolari ħafna, kemm man-nies komuni u kemm ma' faxex oħra tas-soċjetà. Nisimgħu lil professur Martin Zammit jaqra din l-anja bil-Malti medjevali. شدوا القدى يا جيراني تعال نحدثكم ما انصاب في الواري ولا انصاب في عمركم قلب ما عندها حاكم سلطان ولا مولة بيرم غميق رمتنا بترجم مقسولة فين حيران عالغرقة ننزل في تراج منزلي نطلع ونرجع ننزل دايم في البحر العالي وقت هي مرمتي لي لزمان نبني ما اخترتليش معلمين مختالي طفل مرخي فين ماي تنسيب الجبل سب طفل مرخي وقت هي مرمتي.
Ejja naraw kif inqasma din l-anja, kif ukoll xi tifsiriet jew interpretazzjonijiet differenti. L-ewwel ħaġa li naraw kif qiegħda ppreżentata fuq din il-paġna, qiegħda fuq paġna waħda. Tajjeb, issa għandek l-introduzzjoni tagħha li hija bil-Latin, għax dakka minn dejjem hekk kien isir. U da jitkellem fuq il-poeta li qiegħed jikteb huwa qed jikteb il-neputi tiegħu xi 60 sena wara li din inkitbet. Mela l-ewwel ħaġa li rridu nżomm quddiem għajnejna hi li l-poeżija medjevali ma nistgħux inħarsu leha bil-kriterji tal-poeżija tal-lum. Illum il-poeti għandhom ħafna libertà, dak iż-żmien l-libertà ma kellhom propju xejn. Tajjeb ġifri jekk se jażel il-forma, irid itiha dik il-forma. Mela, hawnhekk għandna kopja l-ewwel ħaġa li mhijiex bidej l-awtur. Tajjeb imma kkupjata 60 sena wara. Allura mhix autografa, mela tiġi studjata daqsxejn bir-reqqa. Meta nħarsu lejn kif qiegħda ppreżentata, naraw illi hemm 6 versi, u mbagħad hemm 4 versi, u mbagħad hemm 10 versi. Issa, di turi ċar, persi li iżjed ma tinżel l-isfel, iżjed qiegħda tirqa' u jirqa' anke l-ispazju bejn il-linji. Illi hawnhekk il-kittieb il-kopista qiegħed jipprova idaħħalha f'pejġ waħda. Mela, hawnhekk għandek spazju għoli bejn l-ewwel 6 u t-tieni 4, spazju inqas, u mbagħad meta għandek il-kwartina ripetuta, qiegħda mdaħħla manki mas-sestina ta' warajha, jiġifieri mingħajr spazju xejn. Allura di turina illi mhijiex bella kopja, imma hi kopja ta' prova. Barra minn hekk di tinstab fl-aħħar tal-manuskritt li jiġbor l-atti notarini. Għaliex? U għaliex hemm il-paġni bojot madwara. Dak iż-żmien il-karta kienet tiswa ħafna flus, ma kinux jarmu. Meta kienu jkun jagħmlu xi żball bħalma sar din id-darba, din il-kantilena hija versjoni żbaljata ta' xi ħaġa illi kienet teżisti perfetta meta kitibha l-awtur. Tajjeb? Allura meta da sab illi għamel żball waqt li qed jikkopja, reġa' kkupja imma mbagħad ma kienx sodisfatt biha u biex ngħidlek ramija, però flok ma ramija fil-West Paper Basket uża l-karti tagħha, l-faxxiklu tagħha dak iż-żmien kienu jimxu bil-faxxikli biex jagħlaq il-manuskritt tal-atti notarili. Din l-anja tiswa mitqlu deb, kemm għas-siwi letterarju kif ukoll għal-valur lingwistiku. Din l-anja fiha 3 taqsimiet. It-3 taqsimiet huma loġikament magħmulin b'6 versi, 4 li ngħidu la kwartina li tkun ir-refrain, ritornello, u mbagħad 6 oħra. L-ewwel 6 għandhom ir-rima. Rima imbewsa ngħidula, għax ta' wara xulxin. Il-kwartina m'għandix rima. Is-6 ta' wara għandhom ir-rima. Daqsxejn perfetta, ma dana ovvjament l-ewwel tentattiv għax din hija prezzjuża propju għax huwa l-ewwel tekst sħiħ li għandna bil-Malti. Qabel di għandna biss ismijiet ta' postijiet fil-flatti tan-notara. Mela, meta naraw din l-istruttura, di ftit rawa, u ngħid il-verità jien ukoll ma kontx rajta qabel ma mort Firenze u propju ħdimt fuq poeti tal-istess epoka, jiena ħriġt poeta tal-1450s. Jiġifieri qegħdin hemm dik kitbet probabbli mal-1470. Tajjeb? Allura jien indunajt illi l-ewwel kwartina qiegħda iżolata kif suppost, però qiegħda ripetuta. Għax għandek minn 4 versi, l-ewwel ħaġa il-versi qasam femistiki, nofs u nofs. L-emistiki kollha ta' Xellug huma l-istess, kemm fl-ewwel kwartina, kemm fit-tieni waħda. It-tielet vers sħiħ huwa l-istess, kemm fl-ewwel kwartina, kemm fit-tieni waħda. Id-differenza bejniethom qiegħda illi dik li kienet fl-emistikju tal-ewwel vers niżlet fit-tieni verżjoni għall-aħħar vers. Fejn kien ripetut, dik qabiża bidilha u niżel li ġebel minn flok tafal morħi għaliex għax poeta ma jistax jaqbad u jirrepeti vers jew xi ħaġa li qiegħda fil-vers ta' qabel bla sens. Għandek l-anafora, għandek l-epifora meta jirripetu, jrid ikun hemm ċerti regoli. Li jkun hemm ripetizzjoni fit-tarf tal-vers bejn it-tieni vers u t-tielet hija anatema. U hemmhekk induna li għamel żball. Allura x'għamel imbagħad? Il-raba vers
l-emistikju tal-lemin tiegħu ħalli vojt, għax induna li għamel żball. U reġa' kkupja. Issa, reġa' kkupja jew reġa' ipprova jerġa' jagħmilha. U min prova jerġa' jagħmilha? Brandano li qed jikkopja, għax forsi qiegħed jittraduċiha, jew kienet hekk anke f'Kaxxaro. Brandano sab verżjoni mitluqa minn Petro Kaxxaro u kkopja, jew kien qed jipprova jagħmel xi ħaġa li m'hemmx dubju ta' xejn u li fl-ewwel verżjoni tal-kwartina għandek ġi żbalji koroħ li fit-tieni verżjoni mhumiex. Allura għalhekk jien nara din bħala wirt importanti imma imperfett bħala struttura poetika. Tul iż-żmien din l-anja ngħatat diversi interpretazzjonijiet. M'hemmx dubju ta' xejn illi din hija lament. Il-poeżiji kienu jikkonsistu ġeneralment fit-tifħir u dak iż-żmien kien it-tifħir li żjed lej il-mara favorita tiegħek. Tajjeb, jew inkella lej is-sinjur illi qiegħed jipprovdilek il-ħajja. Għax kienu jżommuhom ħafna drabi joqogħdu magħhom u jgħallmu l-tfal. Is-sistema kienet dak iż-żmien tal-poeti, ħadd ma kien propju poeta full-time. Tajjeb, fil-fatt ħafna minnhom kienu jkunu notara, għaliex notara. Notara jew assisjana, x'huma biss kienu jkunu jitgħallmu jiktbu u jaqraw dak iż-żmien. Tajjeb, issa li hawnhekk għandek lament. Hawnhekk lament ta' sfortuna. U hemm ħafna interpretazzjonijiet, però dak li huwa ċert żgur li dak qiegħed jilmenta, li hu bena xi ħaġa u qatlu. U qatlu mhux kien hemm it-tafal morħi u dal-affarijiet. Jiġifieri din hija metafora ta' pratikament jew ta' ħajtu kollha jew inkella ta' xi inċident f'ħajtu. Wara l-istudju ta' Wettinger u f'Sadni fl-1968 saru diversi studji oħra fuq il-kantilena. Il-kantilena għajmet ħafna kurzitajiet u għada sal-lum ta' għajmet kurzitajiet il-għaliex tibqa l-eqdem biċċa letterarja bil-Malti. Kienu ħafna studjużi, impossibbli nsemmuhom kollha, però ta' min isemmi forsi l-istudju li sar minn Dr. Olvin Vella fej prattikament waqt li kien qiegħed jaqra iltaqa' maqgħu li jgħidu sal-lum l-imqabbin meta jkunu ħajixxu biċ-ċart li tkun ħasservjhom ta' barriera. Illum dawn għandhom il-qaw li jgħid il-blat kull xiber jibdel. Issa fil-kantilena insibu il-vers li jgħid li radi għal kull xiber sura u propju din xi tfisser illi inti meta titxi biċ-ċart prattikament ma tafx fiha minn taħt il-wiċċ tagħha. Forsi wkoll interessanti nsemmu studju li sar fuq versi ieħor tal-kantilena min ibiddel l-imkien ibiddel il-Ventura fejn insibu illi kemm il-Professur Brincat u kemm il-Professur Arnold Cassola studjaw l-elementi li tista' ssib ukoll fil-kuntest qalli. U propju l-Professur Cassola sab qawl sqalli illi jorbot ħafna ma' min ibiddel l-imkien ibiddel il-Ventura u li jgħid kuj muta loku mutu Ventura. U bekk ukoll turi kemm in-nutara fl-edukazzjoni tagħhom peress illi kienu jridu wkoll imorru sqallija ħalli jkomplu l-edukazzjoni tagħhom kemm kienu jġibu lura l-element sqalli u kemm dan qed jiġi wkoll rifless ġewwa l-kantilena. Studju ieħor li sar kien studju paleografiku u dan sar mill-paleografa Vanessa Buħaġar li studjat il-kalligrafija ta' Brandano Kaxxaro ukoll fil-kuntest umanistiku tagħha u ħaġret ukoll ħafna elementi li jirriflettu il-tip ta' edukazzjoni ta' dak iż-żmien. Studju importanti wkoll kien l-istudju kodikoloġiku li għamlet il-konservatriċi tal-karta Dr. Teresa Zammitlupi, meta din restaurat dan il-manuskritt daqshekk importanti. Fil-fatt, Dr. Zammitlupi studjat mhux biss il-legatura tal-ktieb imma wkoll it-tip ta' karta, it-tip tal-inka li intużat minn Brandano Kaxxaro u bekk ħarġu elementi oħra multidisciplinarji li mhux biss studja it-test imma anka il-mod ta' kif inhu iffurmat il-ktieb
li jżomm fih din il-poeżija imprezzabbli. Din l-anja jidher li se tibqa' tiġbed l-interess ta' diversi nies. Forsi għax kull min jaqra jista' jirrelata magħha mill-esperjenzi personali. Dak kollox għallum għal darb'oħra.